Maġistrat speċjalizzat li jinvestiga l-korruzzjoni, kummissarju tal-standards, kodiċi tal-etika għall-ministri, inċentiv lill-lawċin li jissetiljaw f'Għawdex. Dawn kienu biss ftit mill-proposti li tkellem dwarhom il-Viċi Kap tal-Partit Nazzjonalista Beppe Fenekadami meta kien qed jitkellem f'dibattitu fil-programm Xarabank. Għamilna proposti dwar il-Maġistrat Speċjali jinvestiga l-korruzzjoni, għamilna l-proposta ta' dwar kummissarju tal-standards, għamilna l-proposta li kien kodiċi ta' etika, għamilna l-proposta kif nagħtu inċentiv lill-lawċin intuhom 10,000 euro biex jissetiljaw ġew Għawdex. Ma dawn, il-proposta li l-isptar ta' Għawdex jerġa' jsir tal-lawċin, l-impenn li Għawdex isir reġjun li jkun jista' jikseb mal-250 miljun euro fondi għal Għawdex. Il-proposta ta' 10% taxxa għas self-employed, l-impenn mal-anzjani li jibdew jingħataw mediċini b'xejn u l-proposta ta' equal pay for equal work. Il-Viċi Kap tal-Partit Nazzjonalista żvela wkoll li l-Partit Nazzjonalista se jkun qed joħroġ proposti dwar industriji ġodda. Matul il-programm Beppe Fenekadami tkellem dwar il-każ Grant u fakkar li l-Pulizija ċċaqilqu biss wara li s-sit tal-bank kien ħali ried mill-bank. Il-Viċi Kap tal-Partit Nazzjonalista fakkar li llum għandna korp tal-Pulizija immexxi minn pupazz. Għandna korp tal-Pulizija immexxi minn kummissarju tal-Pulizija li huwa pupazz ta' 3 min nies li huma f'Kastilja li għaddejjin minn investigazzjoni kriminali. La Joseph Muscat baqa' jiddefendi dan kollu l-għażla tagħna fit-3 ta' Ġunju għandha tkun li nażlu lil Malta, saħaq Beppe Fenekadami.